pajgizna għandu kap tal-oppozizjoni ġdijt. Jena, Bernard Grek, solennament naħlef, l-inkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u Repubblika ta' Malta u l kostituzzjoni taħħa. Ek, alla, jajmi. Kien l ħabta tassijaw kwart meta Bernard Grek wasal fil-palazz ta' San Anton akkumpanjat minn Martu Anne Mary Neil u għulidu Nil u Marija. Prezenti u kol fissem il-Partit Nazjonalista kienem il-viċi kapijiet tal-Partit David Adrus u Robert Arrigo. Dan kien ġurament differenti minn tas-soltu minn ħabba l-pandemija tal-Covid-19, fejn apparti li sarf f'post differenti mis-soltu sar taħt regoli stretti ta' persuni prezenti dan fil-waqt li t n-numru ta' mizuri fostom lil -bis tal f li l-bis tal-maskri. f komment li tal il-Net News il kap tal-partijt nazjonalista u tal-oppozizjoni Bernard Grek s-għar li issa verament t din il-responsabilta fil-karika l-ġdida tijaw. Jina, l-nisem barra, umma min umma, Martinu għawċin kolla, jiet nsejħilom biex flimkien namlu politiki aħjar, politika ta' rispet, politika li ta' melġiħ li l-pajis tana kollu, u politika li jiva nerġaw nkunu kolla gburin li aħna Maltin. Bernard Gregg għal-ġurament ta' kap tal-oppozizjoni wara li kien optit fil-parlament bħala pa deputat tal-Partit Nazjonalista. Intant, fitra mi bawn tal bernard Gregg, il-ċermen tal-grup tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber wassal l-auguri għal ħatra tijaw bħala kap tal-Partit Nazjonalista. Weber augura l kol biex iġib l l-fiduċa ta' ċittadini fil-ħajja politika u s-saltna ta' dritt f'Malta. Il-ċermen tal-IPP saħaq li l-elezzjoni ta' Bernard Greg, simbolizzati ġdid fil-Partit Nazjonalista. Dan fil-waqt li awguralu suċċess fil-preparazzjoni għall-elezzjonijiet parlamentari li jmiss, sabiex il-Partit Nazjonalista jerġa' jsir forza politika f'Malta. fil itrati u Weber faħħal il-ħidma tal-MPs Roberta Mezzola u David Kaza, fejn id-diskrivijom pala pilastri attivi u ta' fiduċja. U saħaq li hossu fortunat li jaħdem mal-ex-kap tal-partit Simon Busuttil pala segretarju ġenerali tal-IPP. Weber jisqar li Buzuttil qed iwettaq xogħol trement fit-tmexxija tas-Segretarjat.